Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch stieden il-Prim Ministru sabiex jikomplu t-taħdidiet dwar il-kariga ta' Prim Imħallef. Stedina li saret permezz ta' ittra formali mibewta li Robert Abela l-ħamis filgħodu. Dan wara li l-Prim Ministru qabad u ħareġ lill-imħallef Consuelo Scerri Herrera sabiex tkun is-suċċessur ta' Mark Ketkuti bħala Prim Imħallef, fejn għamel ta' rasu u ġie jaqajqum mill-Parlament meta jaf li huwa mistenni li jkun qbil miż-żewġ naħat tal-Kamra għaliex hemm bżonn il-vot taż-żewġ terzi. Jiena kif ċempel il-Prim Ministru qalli għalejja nittaqgħu b'mod konfidenzjali u fuq kelma tal-ġulija ma nitkellmux. Għalli sakemm insibu qbil fuq isem. Ftit tal-minuta qabel ma ġejt hawnhekk nirċievi litra u toħroġ. U l-ipotezi tiegħek kien biex tik sliding tackle minn wara. Lew, probabbli għax jaf li l-programm tiegħek segwit ukoll biex jilħaq jara kif ħajħorġu l-affarijiet. Tul il-jum tal-erba l-Ministru Jonathan Attard ħabbar li l-isem mażul mill-Prim Ministru Abela u l-Ministru innifsu kienet Consuelo Scerri Herrera, totalment kontra l-prassi u etika mistennija mill-uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Ministeru tal-Ġustizzja. Fil-fatt Robert Abela mar lura mill-kelma li tal l-Alex Borch li ma jkunx ikkomunikat fil-pubbliku l-ebda isem qabel ma jintemmu taħdidiet formali u jkun intlaħaq qbil bejn iż-żewġ naħat, dan anke b'rispett lejn il-membri kollha tal-ġudikatura. Intant bl-appoġġ sħiħ tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista b'żamma mal-intiża ta' konfidenzjalità dwar dak illi qed jiġi diskuss bejniethom u b'rispett sħiħ lejn l-importanza tal-kariga ta' Prim Imħallef, il-kap tal-Oppożizzjoni mhux ħajkun qed jagħmel kif għamel il-Prim Ministru u sakemm ma jintlaħaqx qbil fuq min għandu jkun is-suċċessur tal-Prim Imħallef Mark Ketkuti mhux se jkun qed jikkummenta fil-pubbliku fuq dak illi jingħad fit-taħdidiet mal-Prim Ministru.